Min meta bedat il-qim għal-viruses tal-influenza u l-COVID-19 sissa tlaqmu eluf ta' persuni, aktar minn 18,400 persuna tlaqmu kontra l-influenza, fil-waqt li aktar minn 7,400 persuna ħaduet il-qima kontra il-virus tal-COVID. Dan ħabru deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn meta kien mistieden fuq il-programm Temi fuq One Radio. Fil-fatt nhar it-tnejn it-tilqim GSTs ukoll għall-adulti. Id-deputat Prim Ministru spjega kif meta x-xitwa d-dumma tidħol u t-temp jiksaħ f'salt aktar ikun hemm mart qawwi u bekk u aktar importanti li wieħed jieħu t-tilqim neċessarju biex jevita milli jiġri dan. Meta x-xitwa d-dumma tidħol, ġeneralment imbagħad tidħol f'salt u jkollna ħafna mart f'salt. Ġifir minn flok jibda jkollna kull ġimgħa numru ta' każijiet illi jinfirxu, jekk temp iksaħ f'salt ikollna ħafna mart f'salt. U allura meta jkun snin bħal ta' din is-sena illi s-sajf isu baqa' jkarkar, iżjed importanti paradossikament, ġifieri forsi wieħed jaħseb bil-maqlub imma fil-fatt hekk iżjed importanti li tieħu il-qima. Għax meta ħatiġi issa l-influenza diġà bdiet imma ħatiġi b'mod qawwi, ħatolqot il-ħafna nies f'salt. Din it-tilqima li tingħata mingħajr ħlas qed tingħata fiċ-ċentri tas-saħħa f'diversi bereġġ, kunsilli lokali u kif ukoll tobba tal-familja. Aċċenna wkoll għall-fatt li l-virus tal-COVID-19 sar staġjonali u li din il-marda m'għadix meqjusa bħala pandemija. Ħabbar li għal sena oħra, it-tfal fi ftit ġimgħat oħra se jkunu qed jingħataw spray f'imnieħirhom li jaħdem daqs it-tilqima minflok jingħataw id-doża permezz tal-abra. Mistoqsija kemm xi preparamenti l-isptar f'każ l-impatt tagħhom ikun wieħed qawwi u wieġeb li l-iswali li żdiedu fi żmien il-pandemija fl-isptarijiet pubbliċi kif ukoll semma li f'każ ta' bżonn l-awtoritajiet jistgħu wkoll jirrikorru għall-istituzzjonijiet privati. Id-deputat Prim Ministru qal li pajjiżna isegwi l-mudell tal-Awstralja fejn ix-xitwa tidħol qabel ma tidħol f'pajjiżna u t-tilqima hija ġġornata għal varjanti dan biex tkun żgurata l-aqwa kura għal kulħadd. Sa dan it-tant il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela qal li din il-kampanja kontra l-viruses tal-COVID-19 u l-influenza ilha għaddejja għal dawn l-aħħar jiem, waqt li kif għamel hu stess appella biex kulħadd jieħu din it-tilqima. Il-kampanja tat-tilqim kontra il-viruses tal-influenza u l-COVID-19 ilha għaddejja f'pajjiżna għal dan l-aħħar 10 ijiem. Huwa importanti ħafna li nirrikorru għal dan it-tilqim għax nafu li min jitlaqam jimrat inqas u jekk jimrat ikollu inqas komplikazzjonijiet, speċjalment persuni anzjani li jbatu b'xi mart kroniku. Inħeġġeġ biex tagħmlu użu minn dan it-tilqim. Mark Bonanno, Charge Nurse fih dan l-Infection Control fl-Isptar San Vincenz de Paul, esprima l-importanza ta' tilqim partikolarment għal persuni tal-fuq minn 65 sena biex jiġi evitat mart li jista' anki jkun fatali. Min nhar it-tnejn li għaddew, ġew San Vincenz bdejna nagħtu l-vaċċin tal-influenza u tal-COVID. Xi ħaġa li issa saret staġjonali li nagħmluha kull sena. Din hija benefiċjali ħafna għall-anzjani tagħna għax tipproteġihom mill-malt respiratorju u anke ovvjament mill-COVID. L-andament seher tajjeb mixjin skont ix-xedjul li għandna u nikkalkulaw li fi żmien 9 ijiem inkunu kkabreni San Vincenz kollu.